semmu l-lura l-ewel u fakkarkom f'dawk l-erba slogans li ta' kienu f'daqqa waħda ġiet iktar tard li bihom il-Partit Nazzjonalista rebaħ il-fiduċja tal-maġġoranza tal-poplu għal tant snin. Però jiena mhux sempliċi biex nfakkarkom f'dawk is-slogans biex nistaqsi mistoqsija oħra. U l-mistoqsija naħseb li hija relevanti ħafna għal ix-xogħol ġustizzja, libertà, solidarjetà kienu sempliċiment slogans dawk inġenjużi, xi ħadd kien bravo ħafna ħareġ bihom. Jew rifless ġenwin tax-xewqa tal-maġġoranza tas-soċjetà Maltija. U hawnhekk naħseb huwa biex ngħid hekk il-qofol ta' x'set jipprova jagħmel partit. Partit li jew se joħroġ bajtiet biex jinstemgħu żbieħ biss u se tiġbed in-nies blajta biss. Jew inkella se jgħid affarijiet li l-poplu jħoss li dak li qed jgħid huwa eżattament x'qed iħossu. Il-bżonn li għandu, ix-xewqa li għandu. Meta l-aħħar elezzjoni li kenna slogan Malta tagħna l-koll, li forsi kien hemm ħafna li ddieħqu biha awtomatikament, però naħseb ta' min naħsbu fuqha wkoll. Għaliex laqtet lil tant nies l-għajta ta' Malta tagħna l-koll? Għax kellek sezzjoni tas-soċjetà li kienet tħoss li għar-raġunijiet tagħha kienet maqtuha minn dak li jidhirla huwa l-ġid komuni tal-pajjiż. Kien hemm sezzjoni oħra li bdiet taħseb li qiegħda tinqata' jekk ma kienx qiegħda maqtuha. U allura għandek l-idea li dak li qed jisma din qed jgħid jiena napparti minn din xi ħaġa li rrid. Issa tiġix attwata jew le hija kwistjoni ta' politika u se nidħol fiha, jiena qed nitkellem fuq partit u kif irid jimxi, kif naħseb jien li jimxi. Tistgħu taqblu ovvjament u ma taqblux miegħi. Meta l-partit ma baqax f'moħħ il-maġġoranza sinonimu ma twettieq tal-ġid komuni, x'ġara ġi mwarrab. Issa saru ħafna rapporti, saru ħafna spjegazzjonijiet għal x'ġara dan, smajna wkoll il-lejla dwar dan, u naħseb li ħafna minn dak li tqal iva vera. Huma verissimi, hemm ħafna verità fihom, però naħseb li fis-sempliċità, u jiena nħobb imur lis-sempliċità u nibni minn fuqha, fis-sempliċità l-iktar ħaġa kienet li l-poplu ma ħass li dan baqa' il-partit li jirrifletti li jħossu. Ma baqax il-partit li jirrifletti dak li jixtiequ. Issa tajdu li kwistjoni ta' perċezzjoni se tkellem ftit iktar fuq iktar quddiem dwarha din. Meta l-partit mela kien ħaġa waħda mal-fema tal-maġġoranza tas-soċjetà, dwar x'kien il-ġid komuni kien fdat għal darba wara oħra fit-tmexxija tal-pajjiż. Meta l-partit ma baqax moħħ il-maġġoranza sinonimu ma twettieq tal-ġid komuni, ġi mwarrab fil-ġenb. Però naħseb ukoll hawnhekk ta' min nifqu ftit u nistaqsu x'i tfisser il-ġid komuni. Għax il-problema irdu naffaċċjawha wkoll il-ġid komuni. Ija suġġett soġġettiv ħafna. Dak li forsi hu l-ġid komuni għalik, mhux il-ġid komuni għalija. Issa il-partit u kull partit politiku serju fl-idea tiegħi irid ifittex il-ġid komuni kif se jagħmlu. Irid ikun meta joħroġ bl-idea tiegħu tal-ġid komuni, irid ikun ir-rifless ta' dak li qed iqis il-ġid komuni jew tfittxija tiegħu u l-metodi ta' tfittxija tiegħu tal-maġġoranza tas-setturi tas-soċjetà. Irid jinżamm mela dialogu ħaj, omli u kontinwu mas-setturi kollha tas-soċjetà. Jekk inti membru tal-partit u qed taħdem f'partit politiku, jekk inti tirrappreżenta lill-poplu f'isem partit politiku, oħroġ minn hemm ġew. Iltaqa' man-nies, iltaqa' mal-constituted bodies. Intaqa' ma dawk kollha jiffurmaw l-opinjoni pubblika. Intaqa' mas-setturi differenti tas-soċjetà. Waħda mill-affarijiet li smajna ħafna wara l-elezzjoni hija l-bidla li saret fis-soċjetà, soċjetà kif ġa smajna l-lejla. Bil-fors tinbidel, l-ebda soċjetà mistatika. Però mbagħad jidher il-Partit Nazzjonalista nesa, per eżempju, li ħafna mill-bidliet li għandna fis-soċjetà kien responsabbli għalihom hu. U waħda mill-iktar pass importanti għal dak il-bidliet li kien responsabbli għalihom il-Partit Nazzjonalista
kienet id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Mela aħna li fl-istorja tagħna waħda mill-affarijiet li l-Maltin storikament dejjem żammew minn ġew l-Ingliżi u ħabtulhom ma wiċċhom aħna poplu Ewropew irridu niġu trattati ta' Ewropew, issa li qegħdin fl-Ewropa niskantaw lis-soċjetà tagħna tibda tirrispekkja fil-livelli tagħha kollha dak li tiġri fl-Ewropa? Aħna stennejna jsentlu fl-Ewropa u s-soċjetà tagħna tibqa' magħluqa fil-mentalità li kienet. Diġa kien hemm it-tibdil, illum bil-komunikazzjoni li għandna moderna, t-teknoloġija, eċetera. Ma tistax tgħix ġo stat ta' iżolament, m'għandekx kwarantina, jekk m'għandekx l-ebola, imma il-kumplament inti miftuħ għal kull ħsieb u għal kull effett li għandek. Issa ma daw is-setturi kollha ta' soċjetà irid ikun hemm is-sens ta' solidarjetà. Kull settur tas-soċjetà għandu jħoss li biex hu jkun jista' jagħti fiduċja lil partit li qed jitolbu l-fiduċja tiegħu, dak il-partit qed jifhmu jaf għaliex huwa importanti għalih ċertu ħwejjeġ u jipprova jindirizzhom. Issa jekk aħna neġa' niġru għalliat u allura sa naqla problema għal dak li qed ngħidina stess, jekk aħna tinfittex il-ġid komuni u jekk kull settur tas-soċjetà għandha l-idea tagħha tal-ġid komuni u mhux dejjem dawn jaqblu, anzi kultant ikunu kontrastanti, huwa xogħol il-partit li jwassal waqt li qed jisma' iwassal lura dak li jidhirlu jista' jgħin il dak is-settur tas-soċjetà. Mhix qed ngħid biħ il-prinċipji, mhix qed ngħid biħ il-valuri, imma fuq il-valuri naħseb irridu niftakru xi ħaġa oħra wkoll. Ħalli nkompli ftit fuq is-solidarjetà l-ewwel. Is-solidarjetà tkun fiċ-ċentru tal-ħidma tal-partit, titkun solidarjetà sinċira u li tinħass li hi sinċira, ejja ma tqux bina nfusna. Ħafna drabi anki tisma, anki tara fuq il-televizjon, tisma fuq il-radio, tisma nies involuti fil-politika qed jitkellmu u il-ħoss li qed tisma fuq idnejk huwa wieħed ta' dak li qed jitkellem jippatronizza lil min qed jisimgħu. Tippatronizzawx. Għatu lil min qed jismagħkom is-sens tal-intelligenza li hu jista' jaraf. Il-partit għandu jitkellem u l-membri tiegħu għandu jitkellmu mal-membri tas-soċjetà fuq a level playing field, ras imbras, mhux mill-għoli għall-isfel. Mhux l-onorevoli qed ikellem lil ċikku. Imma Karwan qed ikellem lil ċikku, ħa niftehmu. Tajjeb? U b'hekk dak li jkunu ħossu viċin ta' min qed jirrappreżentah. Il-viżjoni politika tal-partit tkun ċara u ankrata mela fl-aspirazzjonijiet tas-soċjetà u tas-setturi differenti tagħha. Jekk ikun imbeda minnhom, il-partit se jinqata mis-soċjetà. Jinqata mis-soċjetà, jinqata mill-votanti, għax il-votanti huma s-soċjetà. Dena xi ħaġa li hija sempliċi. Issa llum fi żmienna fost aħjar mezzi biex jittieħed il-polz tas-soċjetà, insibu d-dialogu fuq livell individwali u fuq livell kooperattiv li ġa semmejt mod ieħor. U l-monitoraġġ tas-social media, element ieħor li llum huwa għalija essenzjali għal kull partit. Qed ikoll qed ikun hemm postu l-partit fis-social media, qed ikun hemm monitoraġġ tas-social media, fis-sens li l-partit ikun b'widnejh miftuħin beraħ għal dak li qed jingħata hemmhekk. Isir analiżi kontinwi ta' dak li qed isir. Għax għandek element qawwi tas-soċjetà hemmhekk li qed titkellem u qed titkellem b'mod miftuħ. Ma naqbdux naqtaw barra awtomatikament u l-edaw kollha ħmerijiet. Ikun hemm ħmerijiet, però mhux kulħadd jgħidu ħmerijiet qawwi qed quddiemkom. Partit modern irid jara f'jadatta ħtiġijiet ma tas-settur differenti tas-soċjetà. Irid jaġġorna ruħu mingħajr ma jbigħ ruħu għat-tibdil fl-interpretazzjoni tal-valuri.
użajt il-kelma l-interpretazzjoni tal-valuri apposta. Il-valuri ma jinbidlux, l-interpretazzjoni tagħhom tinbidel. U ma nitqux bina nfusna. L-interpretazzjoni tal-valuri tinbidel, tinbidel ma t-tibdil tas-soċjetà. U nerġa' ngħid, mhux allura qed ngħid intelaq mal-kurrent, waħda mir-ruoli jkollu partit huwa wkoll li jkun ruol ta' leadership. Imma leadership ibbażat fuq il-prattiċità, ibbażat fuq ir-realtà tas-soċjetà. Mhux leadership ibbażat fuq dak li kien tajjeb 20 sena ilu, fuq dak li nixtiequ li jkun tajjeb biss. Trid tipprova taġen dawn l-affarijiet kollha flimkien. Qed ngħixu f'soċjetà li kull ma tmur qed issir aktar pluralistika u sekolari. Jekk il-partit ma jidentifikax ruħu ma' dan it-tibdil, m'għandux futur. Dina għaliex aħna ħafna drabi nitkellmu b'ton li qisna sorpriżi li dan qed jixri ma nistax nifhem. Din hija r-realtà tas-soċjetà. Il-partit se jkun parti minn ir-realtà? Jekk ma jkunx, għax hija jkollok palazzi ta' ħġieġ sbieħ. Jekk m'intix parti minn ir-realtà u trid tkun partit politiku, jiena t-tweġiba tiegħi hija żarma. Bil-fors trid tkun. U hawnhekk jitlu wkoll kif inti tista' tifhem dak li qed isir, tifhem it-tibdil li qed isir u timxi minn hemm. Partit irid jibni perċezzjoni korretta tiegħu innifsu. Nieqaf hemm għalissa, inħalli l-bħala. Jekk għandna eżempju ċarissimu kemm il-partit nesa l-importanza tal-perċezzjoni pubblika, hija f'dak li ġara f'pajjiżna ftit żmien ilu. Inti kellek, ħanħu eżempju wieħed ċar, kellek riċezzjoni mondjali qawwija. F'dal-pajjiż ix-xolba għaddej, pagi żdiedu, u l-perċezzjoni kienet li n-nies m'għandhomx flus fil-but. Għaliex? Għax il-messaġġ ma wasalx. M'hemmx komunikazzjoni. U ma kienx hemm komunikazzjoni għax il-messaġġi tal-partit ma nfiltrawx fis-soċjetà. Il-mezzi li bihom irid juża l-partit biex dawk il-messaġġi jinfiltraw, ma kinux jeżistu. Jew ġew żarmati. Mela, jibdi perċezzjoni korretta tiegħu innifsu bħala il-partit bl-aħjar viżjoni politika msejsa fuq bil soċjali wiesa għax tirrifletti l-viżjoni ta' pajjiż li l-maġġoranza tal-popolazzjoni tħossha komda u kuntenta li tgħix fih. Ma jfissirx li se jkollok unanimità, ma teżistix. Imma li se jkollok il-maġġoranza tas-soċjetà li f'dik il-viżjoni qed jippreżenta l-partit jaf li hemm in-niċċa tiegħu. Iħossu komdu fih. Mingħajru għal xejn titkellem fuq maġġoranzi għax ma tista' ssibu. Dan iseħ biss jekk dawk kollha li jirrappreżentaw ikunu kapaċi jifmu l-bidla fundamentali tas-soċjetà. Il-partit huwa magħmul minn individwi. Mhekk il-partit qed jifhem li wieħed jifmu l-individwi li jimmilitaw fih. U jridu jkunu l-individwi kollha fil-livelli kollha. Il-messaġġ waħda mill-affarijiet li jagħmel partit hija li l-membri attivi tiegħu dawk li qed jaħdmu fil-partit, il-partit ukoll itihom edukazzjoni politika anki ta' kif għandu jwasslu il-messaġġ, kif għandhom iġibu ruħhom man-nies. Jekk int ġi talbek xi ħaġa bniedem, u ma jistax issir di, għandek żewġ metodi biex tgħidlu le. Tista' tgħidlu le b'mod li jibgħatek tixxejjer u tista' tgħidlu mod ble li jifhem għaliex xorta joħroġ bil-geddum, imma jgħid ara vera ma jistax. Naqtawhom ir-risposti li smajna ħafna minnhom ta' tiżbit ta' bibien mingħajr spjegazzjoni. Jekk għandek bżonn nissabat il-bieb,
biex aħjar taħseb biex taħlqu flok is-sabtu. U tajt għaliex għalaqtu. Mhux tajjeb li tfihem milli tajt sempliċiment le. Jiena wieħed minn dawk li dejjaqni il-klientaliżmu sfrenat, fuq li m'inhiex nippritka dan. Imma qed nippritka li jkun hemm dialogu mal-membri tas-soċjetà. Irridu jarfu fil-prattika li l-arloġġ ma treġġawx lura u jinsġu l-istess bidla fil-viżjoni tal-partit. Ejja nifqu nħarsu lura u ngħidu kemm konna tajbin u allura xi ġranna xi traċedja bħala partit. Stax tgħidha di jekk int partit serju. Il-passat tajjeb biex tibni fuqu. Tajjeb li tfakkar ċerti affarijiet fil-passat biex tispjega mnej ġej il-partit. Però jt ikun il-bazi ta' fej sejjer. Mhux ikun il-post fej se jindifen il-partit. Naħseb li il-messaġġ tiegħi wassaltu, ippruvajt inkun kemm jista' jkun konċiż apposta. Dialogu kontinwu nirbħu jekk inti partit trid tirbaħ elezzjoni trid tirbaħ l-ewwel. L-imħuħ u t-tirbaħħom għax t-tikonvinċijom li huma parti mis-soċjetà li l-partit irid jibni fil-pajjiż jew ikompli jiżviluppa. Grazzi.